X'kien dak li xprunakom biex twaqfu l-moviment Awmin Letterarju? Ridtu tesprimu ruħkom b'mod differenti mir-romantiċi? Ridtu tiktbu fuq temi li ma kinux ġew trattati qabel jew xi raġuni oħra? Ara Daniela, jina naħseb li il-punt ta' tluq ta' dil-konverzazzjoni għandu jkun l-enfasi fuq il-fatt li aħna bħala grupp ta' żgħażagħ li hemm min jgħidilna ribelli fil-fatt ma kontx daqsant ribelli ta' ma nxtarrix dem, ma kenniex armi. Leħinna imma kien b'saħħtu biżżejjed biex jinstema' insomma. Kollettivament konna ngħidu ir-romantiċiżmu ta' qabilna m'għadux jgħod tal kif ridna nesprimu ruħna, speċjalment meta konna konxi li politikament Malta kienet mixja l quddiem f'direzzjonijiet politiċi ġodda. U dan ridna nirrispecchjaw fil-mod kif nartikolaw il-ħsibijiet tagħna fuq il-livell letterarju. Imma rrid ngħid li jiena nħoss, forsi sħabi ma jaqblux miegħi, li ma kienx hemm kuxjenza politika fil-moviment. Ma konniex qed nagħmlu dak li qed nagħmlu għax ridna nbidlu Malta f'sens politiku, ma kenniex ideoloġiji fissi, imma ideoloġikament kollha kemm aħna konna inħossu u nemmnu li nappartienu għal moviment ta' nies irrabjati bl-istatus quo Malti għax derilna li kien konservattiv wisq. Il-kittiba ta' qabilna kienu religio et patria u aħna religio et patria kienu temi li jinteressawna f'sens differenti u f'kuntesti differenti. U allura darinna li għandna nibdew insemmu leħinna b'mod sistematiku li minkejja li nieqsa minn dil-pjattaforma ideoloġika li qed ngħid li ma kenniex, xorta konna ġenwini u b'saħħitna biżżejjed kollettivament biex immorru barra miċ-ċentru u nagħmlu kuntatt man-nies li ovvjament għal-ġurnata mqazza tal-lum mhumiex jiġu għandna. Allura iddeċidna li mmorru aħna. Kontu tmorru fiżikament ukoll mhux hekk? Kontu tmorru ġifieri fuq it-suntir tal-Knisja biex twasslu l-messaġġ tagħkom? Iva, aktar milli b'kull metodu ieħor fiżikament konna nitqarbu lejn il-komunità. Issa kienx attentat biex nimponu it-twemmin tagħna li l-letteratura kellha tkun importanti fil-ħajja tan-nies jew le, ma nafx. Ejja ngħidu li idealment dak konna li qed nippruvaw nagħmlu. Imma jekk dak biss fallejna traġikament. Ġieli ġejtu kritikati li fir-realtà ma kontux daqshekk differenti minn dawk ta' qabilkom. Ngħidu aħna Immanuel Mifsud f'paper li kiteb u li fil-fatt semmija ir-romantiċiżmu modern tal-moderni kien qal hekk filwaqt li d-differenzi bejn iż-żewġ movimenti hija ovvja. Ħarsa aktar mill-qrib lejn ċerti temi u trattament tagħhom tista' turina li hemm każi fejn aktar milli reazzjoni kien hemm kontinwazzjoni. Inti kif tirreaġixxi għal dan? Ma naqbilx kompletament. Nirreferik għal studju seminali li għamel Oliver Frigieri fid-daħla għal ktib tiegħi Diaspora. Oliver b'mod luċidu ħafna u viżjonarju tista' tgħid jagħmel analiżi tal-pożizzjoni letterarja tiegħi u jitkellem fit-tul dwar l-aspetti romantiċi jew pseudo-romantiċi fil-poeżija tiegħi. Ma ngħidx li l-poeżija tiegħi hija xempju tal-kitbiet l-oħra tal-kollegi tiegħi fil-moviment, imma ngħid biss li aħna, speċjalment nies bħali u Mario Azzopardi pereżempju, kellna fid-demm kontra it-tradizzjonaliżmu u l-konservatizmu ta' nies bħal il-mibki Giuseppe Akulina. U allura konna nidejna gwerra ma' Giuseppe Cassarpulicino, skużani mhux Giuseppe Akulina u il-klikka tal-Akkademja dak iż-żmien li kollha bdew jinsistu
li leħinna kien leħen tal-moment, leħen dajjef, u dan huwa fażi u se jispiċċa. Dina ovvjament aħna iġġilidnila u b'kull mod ridna nxejnu dat tip ta' argumenti anti-ġdid, għax dan kien anti-ġdid aqqas biss l-element ta' tifsira modernista li nagħtu llum lill-modernizmu ma qatt ġiet diskussa bis-serjetà kemm min-naħa u naħseb anke min-naħa tagħna. Allura nħoss li ir-romantiċiżmu aħna biex nitkellem għalija jien l-ewwel wieħed, kont konxju tal-kontinwità li kellna bżonn, imma konxju wkoll tal-fatt li ma kienx ġeneru ta' kitba li jiena kellix nambi biex nesprimi ruħi sinċerament. Fis-snin 60 kontu grupp ta' żgħażagħ ribellużi. Madankollu s-sens ta' ribellioni fil-poeżiji ta' dak iż-żmien jien personalment ma nħossux fil-konfront tal-Knisja. Dan meta kien iż-żmien tal-interdett u dnub il-mejjed. Kif tispjegah dan? Kif trid nispjegah? Li qed tajt li sostni l-pożizzjoni tiegħi li l-ideoloġija kienet nieqsa mill-moviment tagħna. Dik kienet pjattaforma importanti għal nies li kienu qed jużaw l-letteratura biex iqeduha f'kuntest soċjali u l-fatt li ma rnexxinniex nużaw it-tematika ispirata minn dik il-ġrajja importanti, inħoss li huwa nuqqas serju ta' xi fisser il-moviment hawn letterarju minn perspettiva storika. Le, għandek raġun. Ma kien hemm raġuni jew konxjament ħallejtuh barra? ngħidu li fitħahem fl-imħuħ kif jgħid Oliver li kien wieħed mit-tlieta li konna fl-antoloġija. Oliver jammett il-fatt li jien kont il-wieħed l-iktar innutat. L-iktar innutat għaliex azzardajt inkun antiklerikali f'ċerti idjomi li għażilt biex nesprimi ruħi f'dik l-antoloġija. Imma mhux kulħadd kien iħossu komda joħodha kontra l-Knisja. Jien ma ħessejt l-ebda skruplu. Anzi, jien minħabba l-edukazzjoni tiegħi għax jiena meta għaddejt mill-liċeo u s-seminarju ommi ma ġelitniex miskina imma mlitni qalbi ġunġlina biex tarana qassis u għal-għana m'għandniex flus. Ma b'xi mod insibulek flus ħalli inħallsulek is-seminarju u spiċċajt is-seminarju kważi b'obbligu biex lilhom min ikkuntenta. Qatt ma kont vokat nmeni. Imma meta mbagħad ħriġt mis-seminarju għalkemm jiena not dawk is-snin bħala uħud mill-isbaħ f'omri, xorta kont brainwash, da xina mhux biss is-seminarju kont fl-istess ħin abbati u kont ukoll tal-mużew. Mela allura kont moħħ maħsul. U għax kelli moħħ maħsul malli ħriġt mill-bejta u mort naqra il-kitba ta' Nietzsche l-Università, allura irvillajt. U dan l-isfog rid b'xi mod nartikolaħ. U waħda minn raġunijiet għaliex jien kont attiv fil-moviment għal-minn letterarju kienu dawn il-ħsus ta' ribellioni inkluż pożizzjoni antiklerikali għax ħassejt li parti mill-ħasil tal-moħħ tiegħi kien dovut għal fatt kif il-Knisja trattat li uża saħħbali. Oliver Friġġieri lilek iddeskrivik bħala il-poeta tal-provokazzjoni u tal-ironija, imwebbel dejjem minn spunti tal-bidu li ma' żmien tbidlu f'idejali mwaqqgħin f'ħolm li ma seħħx. Taqbel miegħu? Ejwa naqbel. Kif qed ngħidlek, jiena għandi d-diżillużjonijiet tiegħi relatati mal-moviment. M'iniex wieħed minn dawk li meta jġeluni nikkummenta jew jisaqsuni nikkummenta dwar il-moviment jiena nesprimi superlattivi. Inħoss li kif qed ngħid lilek kien hemm elementi importanti nieqsin mill-fiżjonomija li tagħmel moviment fil-veru sens tal-kelma. Madankollu il-moviment għadu jitqies kemm
karatteristiċi Maltin tal-letteratura, kif ukoll minn perspettiva storika bħala mument fl-istorja letterarja Maltija ta' ċertu importanza. Naqbel. Imma minkejja dan inħoss li ma nistawx ma neħdux l-affarijiet fil-perspettiva reali tagħhom. Bej il-poeżiji tal-inji ġodda u dawk ta' il-ħna mkissra tinħas qabża fil-maturità u fl-ekwilibrju. Naturali għax għaddew mal-20 sena bejn ktib u ieħor. Fil-poeżiji tiegħek, kif tħoss li jirriflessa dil-maturità? Il-poeżiji li qed tikteb illum, fi x'inhuma differenti minn dawk li ktibt fi snin 60, 70 u 80? Nerġa' nirreferik għal studju importanti li għamel Oliver fid-daħla għal diaspora, għaliex Oliver jitkellem fit-tul dwar il-proċess naturali ta' kif jien ħriġt mill-inkubi maturi ta' żgħożija li kellha leħen ta' ribelljoni u xejn iktar, għal biex eventwalment il-poeżija tiegħi, inkluża l-antoloġija li jmiss li noħroġ, u iktar riflessivi, sensittivi għal maturità kemm ta' personalità kif ukoll letterarja li jiġu biż-żmien, li jiġu skont it-tiġrib tal-ħajja. Is-sittidijiet sa llum jien għaddejt minn fażijiet fundamentali f'ħajti li bidluli l-ħsibijiet tiegħi, li bidluli l-perspettivi li minnhom nara d-dinja u l-ħajja, meta ġew biex joqtluna meta kont naħdem Queen Street, Melbourne, u qatlu lil 6 minn sħabi u jien b'xorti tajba, sopravvivejt u għadni ħaj, imma kien moment fejn stajt faċilment kont wieħed mill-mejta. Esperjenza bħal din tgerfxek. Tibda mill-ġdid. Ispirat lek xi poeżiji kienet dik l-esperjenza? Ħafna. Fil-fatt għadha imnaqxa bħala parti mill-personalità letterarja u esistenzjali tiegħi. Tirrevedi ħajtek, tirrevedi l-perspettiva ta' xi trid mill-ħajja. U aktar ma jien għadda żmien wara dil-ġrajja, aktar issaħħat f'dak li Oliver isejjaħlu ironija, sarkazmu u teatriċità. Dawn huma elementi li meta tgħaddi minn ġrajja bħal dik jissaħħu bis-sħiħ, speċjalment il-qasam ċiniku ta' kif wieħed iħares lejn il-ħajja. Jien kollox nieħu bin-nejk imma fl-istess ħin b'serjetà kbira, sempliċement għax naf li hemm ħajta rieqa ħafna li tifridna mill-mewt. U allura għalfejn titkabbar, għalfejn tieħu lilek innifsek bis-serjetà. U allura l-approċċ tiegħi speċjalment fil-poeżija tal-lum hija għalkemm riflessiva, għalkemm meditattiva, dejjem konxja tal-fatt li minn xejn li ħadd madwari mhu xejn, imma huma elementi surreali li għamluna dak li aħna u fihom hemm dak li ċelebra l-postmodern, illum il-postmodern xorta għadu gran fat mal-ironija u ma' ħafna affarijiet li huma għal-qalbi bħal relattivizmu sfrenat, etc. Għaliex il-progress li sar matul is-snin li għaddew huma hija medda ta' esperjenzi li għax inti kittib trid bil-fors tesprimhom fil-kitba tiegħek. U allura hemm rabta naturali bejn dak bejn differenzi li inti taċċenna lihom u il-mod li inti għext ħajtek matul l-istess snin. Il-moviment Awmin Letterarju kien joħroġ ir-rivista Il-Polz. Fl-ewwel ħarġa tiegħu kien hemm miktub hekk:
Aħna nemmnu li jekk irridu nkunu nistgħu nibqgħu niftaħru biċ-ċiviltà antika tagħna, jeħtieġ li ndarru lil poplu tagħna japprezza l-letteratura u l-kultura. Irridu ndarru lil poplu tagħna wkoll lil ħaddiema tat-tardsna tal-fabbriki u dawk li jsewwu triqat japprezzaw il-letteratura ħalli huma wkoll jieklu minn dak li kelli jtuq l-ispirtu. Il-moviment Awmin Letterarju twaqqaf biss bilan li naraw li l-poplu tagħna japprezza aktar il-kultura u l-letteratura. Inti temmen li dan lan il-ħaqtuh? Dawn huma spunti ideoloġiċi li m'għandhomx bażi ideoloġika. Huma ideali, huma ħolm li ma seħħx, imma huma naif ukoll għaliex fil-waqt li aħna nirrifjutaw il-romantiċiżmu, dak li għadek kemm tajt huwa sustanzjalment romantiku. U allura konna maqbudin f'morsa ta' sintesi u antitesi li aħna ma nirriżolvu. Dik l-ewwel ħarġa ta' il-Polz kienet biex inkunu ġusti. Iva, ma dak li huwa artikulat hemm kienet l-aġenda tal-bqija tal-ħarġiet tal-Polz. Kien hemm momenti bħal meta Lino Farrugia jien u Alfred Sant iddeċidejna li taħt il-kappa tal-moviment namlu sensiela teatrali jisima Xsenuru. Konna arditi, konna radikali fl-ħsibijiet tagħna kontra l-establishment u allura permezz ta' teatru konna qed ngħixu l-ispirtu avventurus u l-ispirtu soċjali li verament ridna nkunu parteċipi fih, li forsi f'ġeneri oħra letterari bħal poeżija, forsi ma kenix ix-xorti jew il-kapaċità jew l-ispazju biex aħna inkunu qed iwettqu dalan li għadek kemm tajt. L-aħħar mistoqsija Albert. Taħseb li biex wieħed japprezza l-poeżija irrid qabel xejn jifhem x'qed jipprova jgħid il-poeta jew mhux daqshekk importanti li l-messaġġ jinftiem la darba u miftuħ għal tant interpretazzjonijiet. Ma taħsibx li l-poeti moderni, int inkluż, xi drabi huma komplessi wisq biex dak li jridu jgħidu jinftiem mill-pubbliku ġenerali? Ħabba li semmejna l-ħaddiema tat-tardsna u hekk taqlek qed insaqsi. Għalhekk wieħed mill-fallimenti ta' dak l-idealizmi fallew, għax qatt ma tista' timponi letteratura li mhix popolari fuq il-ħaddiema tat-tarżna, ma tistax. Imma provajna. Naħseb li biex inkun schiet ma tista' qatt tagħmel superimpożizzjoni tal-kultura ta' nies bħal grupp li ħadmu fih dan il-moviment fuq il-poplu. Ma tistax, il-kimika ma taqbilx. U allura bħal il-ġurnata permezz ta' Arts Council Malta u l-fondi li nqasmu l-artisti biex itellu proġetti li jixbu il-dan il-punt tatlu jew dan il-għanijiet, imma llum il-ġurnata tal-limna li biex iwasslu il-kultura lill-poplu għandna bżonn metodoloġiji ferm iktar differenti minn dawk li utilizzajna fi żmien il-moviment. Bħal pereżempju il-festivals mhux populisti imma popolari. Ħalli n-nies jiġu biħġarhom imma jekk pereżempju Blana Fest ma jiġux l-argotti, mill-argotti llum irrealizzajna li noħduha fil-bennina mnejn twildet lana. U rġajna dis-sena sejrin lura pereżempju iż-żejtun u Marsa Xlok. Jiġifieri imma fi ftit kliem. Dak li inti kollok f'moħħok meta tikteb poeżija importanti li l-qarrej jifmu jew l-interpretazzjoni hija abtu. Jiena nemmen ħafna Daniela fil-prinċipju li malli jien nippubblika u inti tixtri l-ktieb tiegħi, il-kontenut tal-ktieb huma tiegħek u għamel bihom li trid. Interpreta kif trid. Jien bħala l-kittieb, bħala l-bniedem li xpruna il-ħsieb oriġinali, m'għandi l-ebda dritt nimponilek interpretazzjoni.
U allura f'dak is-sens għalija mhux importanti li jiftiehem il-messaġġ. Għal kuntrarju, iktar ma tħallih miftuħ, iktar qed tkun demokratiku mal-arrej tiegħek biex tifhem jew jifhem dak li jrid. Grazzi ħafna. Mister, ħansaqsik xi ħaġa jogħġbok. Ma najrax maġġel però. Mhux ħandewmek. Ħanaqralek poeżija qasira. U inti tgħidli x'fimt jew l-ewwel ħaġa li tiġik f'rasek x'in naqraħilek. Il-poeżija jisimha Dwende. Għaliex da s-seħer ta' ferħ meta naf li m'għandi xejn, forsi għax jiena għandi lili, imma lili għadha se jmut. Fija daqsxejn taħseb isa bħala mewt, apprezzament tal-ħajja, dawk jiġuni f'moħħi l-ewwel. Grazzi ħafna. Ħa nagħmililek hekk biex tara. Fim xi ħaġa. Ida xi komplikata, ma ħanipprova nfisser xi ħaġa li qed naħseb jiena ta'. Dal-individu għandu l-ferħ, ma jafx biex għandu l-ferħ, forsi għax għandu lilu nnifsu huwa kontent bih, nnifsu bil-personalità tiegħu, imma jaf li għada ħajmut, ma naħseb għandu xi problema ta' saħħa dar-raġel. Ja, stara ħabicċa biċċa, Ħanorijilek ħalli jista' jkun. għalix da s-seħer ta' firħ. Ġifieri jitħoss xi firħ ċafija nifisha u ma tafx x'inhu, meta naf li m'għandi xejn. Kuntenta imma tħossha ferħana minn ġewwa ma kuntenta jisa mhix negattiva. Mhix negattiva xorta forsi għax għandi lili. Bija nifisha kuntenta għawi. Imma lili għadha se jmut. Forsi għandu xi ħaġa u xorta tħossha kuntenta kif għaddiet ħajjitha. Allura blura x'int tħares blura tgħid jiena li kelli nagħmel għamiltu. Għax tħobb lilek innifsek. Inti taf x'fimt. Naħseb għaliex tħobb lilek innifsek, I mean, ma nafx m'għandix idea eżatt. Jekk trid tara fuq il-karta. Inna se taqbel ħafna miegħi, għax nħoss nifraħ b'xejn. Ejja, kif sa naqbad nispjegulek. Ferħun, u vieru għax m'għandi xejn, imma naħseb li ferħun billi għandi madwuri. Tgħid li ħamrija, ejwa l-ħamrija. Eżempju, nsib l-isfok tiegħi fih, Naddi ħafna mill-ħin, meta jkun minazzi dejjem sewa bħallhom, naddi ħafna mill-ħin. U fl-istess ħibar li nieħu pjaċir naruha nadifa wkoll. Se tix taqraħi li waħda bid-dialettu, forsi żidli xi linja jekk trid ukoll fl-aħħar. Mela le, għaliex du s-seħer ta' ferħ. Meta nuf li m'għandi xejn, forsi għax jiena għandi lili, imma lili għada ħajmewt. Ġina, inx'taħseb fuq dil-poeżija?